Nilqawkom ġewwa River of Love. Halleluja. Nilqawkom għal barka speċjali kunu mana din is-sjela għandna flimkien għal kelma friska mill-mulej. Qabel ma nibdew, il-kol kemm minnkom poġġu bil-qiegħda għandna sister hawnhekk oħt li tixtieq tagħti testimonjanza ta' x'għamel magħha l-mulej kif fejjaqa. Għandna lil Livona jgħidilha sister x'għamel miegħek il-mulej. Mela, inni kont inni dal-aħħar xi 5 snin, nieħu l-pirmli tat-thyroid għax kienet baxxa. U tabib qalli tittoħodhom omrok. Issa dal-aħħar inni sentej fil-mulej u nirringrazzja l-mulej. Kont nieħu pirmli tad-depression tajthom. Depression ħriġt minnha. Kont dejt bat nixrob tajtu wkoll. Kont impejjeb tajtu wkoll. Gloria. Grazzi mulej. U grazzi. Thank you, Jesus. Grazzi mulej. U grazzi bit-talim tal-pastor għax vera kull meta jgħid li aħna li għandna l-Ispirtu Santu ġofina, ma l-ebda marda ma tista' som ġofina. Glory. Nemmina todi fuq. Grazzi Ġesu. Amen. Amen. Grazzi. Amen. Halleluja. Ringrazzjaw il-mulej. Issa mbagħad insomma kont qed nieħu dal-pirmli u ma kontx qed noħodhom sew dal-aħħar, kont inħawwad ftit. U wasalna biex nagħmlu testijiet tad-demm, għamilthom insomma u r-riżultat ġie tajjeb xorta. Gloria. U t-tabib darba kellimtu fuq il-mulej insomma u naqra jemmen u naqra li taf kif huma n-nies tad-dinja. U insomma kif ħareġ ir-riżultat tajjeb qedlu jiena l-pirmli tat-thyroid daqshekk ħadthom. Olli le ma tistax qalli bda ħudhom sew qedlek jiena daqshekk ħadthom. Qedlu għax taf minn nemmen jiena. U beda bħal speċi qalli għamel inti ju mela u ebbes rasek qalli la tritek u ma ħadthomx iktar. U kelli xi ħadd fil-familja insomma li temmen imma xorta bdiet tinkwieta u ħudhom ma smajtek fuq ir-radio u smajtek. U għajietni insomma. Qed tira Melissa, qed tira nieħu r-riżultati tad-demm, qed tira niġi imbellaħħomlok ġom nieħrek. U ħadd it-testijiet tad-demm irġajt tat-thyroid biss u ħallelujja ħareġ tajjeb. Hallelujah! Thank you, Jesus. Nkunu nfaħħar Ġesu Kristu. Natu gloria il-mulej. Għaw xaħat ieħor għandu testimonjanza ta' fejqan? Għaw xaħat ieħor għandu testimonjanza? Praise God, ringrazzjaw il-mulej. Kollok testimonjanza jidinna għax it-testimonjanzi jinkoraġġu l-ħafna. Infatti il-ġimgħa l-oħra xi ħadd li beda rada l-video ma kienx magħna għalli smajt dik it-testimonjanza. Le, għalli smajt dik it-testimonjanza ta' dawk il-koppja li fiqilhom il-kelb. Għalli vera kienet għalija sinjal li vera l-mulej hija River of Love. Hallelujah. Thank you, Jesus. Għaj mulej. Xi kultant għaskun taf li l-mulej tmiss. Għaskun taf li l-min tmiss u l-mulej kun qed juża xi ħaġa għall-glorja tiegħu. Morru fil-ktib tar-Romani kapitlu 9. Fil-ktib tar-Romani kapitlu 9. Gloria lilek mulej. Illum ħanibda sensiela ta' talim ieħor. Infatti bħalissa qed nagħmel naqra bitzilla jew nkella ma naħsebx fil-bitzilla jgħidulu. Rakmu naħseb jew rakmu jew benzi. Ċombini, ċombini qed nagħmel ħafna ċombini bħalissa. Għax bħalissa l-messaġġ huwa fuq il-dilka ta' Kristu u aħna kif aħna il-ġisem ta' Kristu u rrid inkompli nitkellem fuq dik. Għandu x'jaqsam mal-altar, l-altar u da kollu kollha jingħaqad ta' flimkien. U llum ħanitkellem fuq il-fdal tal-poplu tal-Alla. Bl-Ingliż huwa ir-remnant, bit-Taljan ir-rimanente. Kollox għandu x'jaqsam. Irrid infakkarkom iżaħu eżimgħuni. Fjak taqraw il-ktib tal-Lut, sewwa, aqraw il-ktib tal-Lut. Jekk inti kattolku, aqra l-ktib tal-Lut mill-inqas 3 darbit qabel ma tispiċċa s-sena. U mbagħad is-sena ġdida tibda Kristjan, żgur. Imma għal kulħadd. Il-ktib tal-Lut li ħafna teologi jemnu li kitbu Pawlu, jekk temnu li Kristu għadu ħaj u li għadu jitkellem għal poplu tiegħu. Darba lil Kenneth Hagin Ġesu Kristu, għax Kenneth Hagin sasiħ, għallu min kitbu ktib tal-Lut, għallu Pawlu l-Apostlu, għallu.
Ġifieri, as-saċ ma marx kontra dak li hemm teologi, imma konfermajhu. Sekk temmina, jekk ma tixtemmina, temminix, affarijiet tiegħek, imma xorta tibqa' l-kelma tal. Imma anyway, mela Pawlu fi Ktieb tal-Lut jitkellem kapitlu 8 u 9 u 10 fuq il-tabernaklu. Fuq it-tabernaklu. U jitkellem f'kapitlu 10 kif il-liġi tat-Testament il-Qadim kollha plus il-kmandamenti plus is-servizzi saċerdotali kien hemm tliet affarijiet, remember? Kollha għaddew u issa daħal patt kompletament ġdid. Imma li nixtieq illum nagħmel aċċenn fuqu huwa li Alla meta lil Mosè urrieħ it-tabernaklu biex jagħmel dak li ra fis-sema jagħmel bħalu eżatt fuq l-art. Qed tifhmuha s'issa? Qed tifhmuni? Jiġifieri kif kien imqassam it-tabernaklu fit-Testament il-Qadim ma kienx l-idea ta' Mosè u laqqas ta' Salamun kienet l-idea ta' Alla. U kienet il-kopja ta' kif jidher it-tabernaklu ta' Alla fis-sema, jiġifieri fil-ġenna. U għalhekk Alla din id-dinja suppost għandha tkun jekk il-poplu ta' Alla jaħdem u jopera sew kif għandu jopera, ir-riflessjoni tas-sema tiġà suppost tidher fil-Knisja. U once again, il-Knisja l-poplu ta' Alla u l-Knisja vera jisimha Kristjana. Għax hija ta' Kristu u tiġbaħ lil Kristu u timita lil Kristu u titkellem bħal Kristu u taġixxi bħal Kristu, mhux bħal l-Antikristu. U tagħmel ħbieb mal-Antikristu u tmelles lill-Antikristu u nagħmlu pattijiet mal-Antikristu u nissejħu Knisja, dik hija prostituta u jaqbillek tinforba lilek innifsek qabel dan li jgħidulu żmien jalaq. That will be another message. Imma qed ngħid dan għax fil-ġenna għalhekk ħafna teologi, inkluż jien, jemnu li hemm livelli, bħalma hemm livelli fil-infern. Il-livelli fil-ġenna għalkemm minnu salvat jidħol fil-ġenna, però mhux kulħadd ħajkun qrib ta' Alla b'mod intimu. U għalhekk fi Ktieb tal-Lut kapitlu 12 vers 14 u 15 jgħidlek mingħajr dusija ma tistax tara lil Alla. U l-dusija hemmhekk Pawlu jgħid b'aktar mod ċar jekk inti ma tgħix fil-paċi ma' ħutek, jekk inti ma timxix bil-maħfra u l-imħabba u bil-paċenzja ma' ħutek, m'intix qed tgħix fil-qudusija. Għalhekk l-Iskrittura hemmhekk jgħid Pawlu jgħid kull forma ta' mrar f'qalbek tnaqqaslek mill-qudusija. Mhux in-nies li jaraw il-pornografija ma jkunux qaddisin, imma jistgħu dawk in-nies li jitkellmu kontra l-pornografija ma rux ma tamrar f'qalbhom kontra ħutom. U xorta mhux ħajraw lil Alla. Qed tifhmuha. Dak kollu għal xi qed ngħidu. Għax ir-remnant jiena llum ħatkellem ir-remnant b'mod ġenerali. Kulħadd jgħidha remnant. Bit-Taljan rimanente u bil-Malti jiddispjaċini ngħidilkom l-inqas ħaġa l-aktar waħda kelma li tiġobni l-inqas waħda li tiġobni hija l-fdal. Dak li jibqa. Dak li jibqa toġobni ħafna iktar mill-fdal għax il-kelma remnant tfisser dak li baqa' fidil sal-aħħar. Wow! Dak waħdu tiġa tibda tqabdek il-brividi. Kif jgħidu. Għandi kemm ġej minn sqalli allura qed inħossni Taljan. Sakemm imma minnu jkolli Turkish, imbagħad ninsa kollox. Imma interessanti għax il-kelma rimanente ġejja mill-kelma rimane. Remnant ġejja mill-kelma remain. U l-fdal li jibqa' tfisser għax il-kelma hija hekk tfisser letteralment sew fil-ludi u fil-verb huwa il-poplu tal-Alla li baqa' fidil u intimu sal-aħħar. Issa semgħuni aħwa.
Fl-iskrittura titkellem fuq ħafna livelli anka ta' Kristjani. Jina nixtieqkom, le, insa lili, Kristu jixtieq li daw kollha li jimlew din is-sala kun nhar ta' erba', nhar ta' sibt u nhar il-ħadd, kollha tkunu parti mir-remnant. Parti mill-fdal. Però l li inti saqsi il-mistoqsija sinċira lilek innifsek. Taħseb li inti parti mir-remnant. Jiġifieri taħseb li inti Alla jarak persuna li inti lest tibqa' sal-aħħar fidil. Infakkarkom li din il-mistoqsija ma sarix l-ewwel darba ġo River of Love. Minn dan il-post ġeografiku jissejjaħ Sapphire Suite li jekk Alla jrid dal-waqt nimmuvjaw minn hawn u mmorru ġo post ieħor li ħajkun tagħna u tagħkom ta' wliedna. F'dan il-post, minn dan il-post ta' Sapphire Suite biss, għaddew fuq 5,000 ruħ. Jekk hemm oħrajn li ġew River of Love illum qegħdin komunitajiet oħrajn. Jalla jibqgħu fidili. Hemm ftit żgħira li telqu sew. Hemm grupp ieħor li telqu ħażin u hemm grupp ieħor kompletament telqu u laqqas għandhom xaqsmu xejn mar-relazzjoni mal-mulej iktar. Ġifieri telqu, ġast telqu. Ġifieri mhux telqu biss minn post ġeografiku ta' Sapphire Suite, imma telqu lil-mulej. U l-kelma semgħuha. Il-mirakli rawhom. In-nies inħelsu rawhom bajnejhom. Jekk ma kinux huma stess li fiqu raw il-miraklu. Intom li qegħdin hawn illum taħseb li inti parti mir-remnant. Jiena ma nistax niddeċidi għalik, dik trid tagħmilha deċiżjoni inti. Taħseb li int la Kristu jiġi f'din id-dinja jew għar-rapture, ħajdu għar-rapture. Ftakar Ġesu ġej għall-Knisja ħuġġiġa nar. Nħobb ngħidlek ċajta ma għandek fiha x'tifhem. Mhux għall-Knisja tiġġiġa, għall-Knisja ħuġġiġa. Ftakar li Kristu ġej għall-Knisja qaddisa. Jiġifieri għall-poplu qaddis. Ftakar li Ġesu ġej għall-poplu l-Iskrittura tgħid li baqa' fidil, mimli fidi. Meta Ġesu li bin il-minem jiġi ħajsib fidi. Jiġifieri inti ma tistax tgħid għax jiena qaddis. Mbagħad tikkritika l-fidi. Very nice one. Qed tifhem? Irid ikollok dawla x'jam li kieku inti, ħantikom eżempju. Mela immaġina kieku jiena u le m'hemm bżonn nagħmilha jiena. Ġesu, tafu biżżejjed fuq Ġesu. U Ġesu ġej għall-arusa bħalma meta jiena żewġ ma' Marti, 14 ġen ilu, bħalma kif iżżewweġ Ryan u Kezja ġimgħa ilu, grazzi Ġesu, congratulations brother and sister, ma where's my sister? At the back? Sewwa, immaġina li ku Kezja iż-żewġ lil Ryan għalklu jiena ħankun fidila fit-tisjir. Imma fit-tindif le, li nkellmek le, li nqattaw ħin flimkien le, li ikonna ħin intimu le. Dik tkun kandidata għażwieġ. Imma nsajjallu. Isma', ħafna Kristjani meta jgħidilhom inti għandek il-mulej. Mhux qed ngħid b'kull rispett għall-Kattolċi, mhux qed ngħid b'kull rispett għall-Protestanti, qed ngħid għal dawk li huma suppost Kristjani. Inti għandek relazzjoni mal-mulej, mur il-Knisja. Tajjeb. U ma tistax taqta' mix-xirka jekk inti veru apparti mill-Knisja ħajja. Jiġifieri inti l-Kristjaneżmu huwa biss li tmur il-Knisja. U tattenta x'abli Ġesu ma jżewġekx. Biex mara tkun kandidata għal żwieġ, jitkollha ħafna affarijiet f'postu biex tkun marriage quality. Marriage material. Ejja ma ngħidux ħatmu perfett, l-ebda raġel iżżewweġ jew ħajżewweġ u l-ebda mara li qatt iżżewġet jew ħadd iżżewweġ huma perfetti.
Imma jekk kien hemm xi nuqqas fuq rigward ta' relazzjoni ma' Marti, jiena rrid naħdem fuqha. Irrid nimprovja. Ħalli dak iż-żwieġ isir iktar fid-diżin kif Kristu jixtieq. Mela aħna nixtiequ żwieġ tajjeb u Alla jixtieq li konna żwieġ tajjeb. Mela lil Kristu li huwa l-arus perfett, kemm qed nippreparawlu inkluż lil innifsi arusa tajba. U Ġesu ġej għall-Knisja mħeġġa bin-nar tiegħu. Il-Bibja tgħidlek ġej għal arusa mingħajr teba, mingħajr tikmixa. Għaliex? Għax qed tmur il-ġim. River of Love Christian Fellowship. Għalikom. Il-ġim. Hawnhekk intom x'iddu? Mhux tieħdu service tiġu? Intom sess tgħidu ħammur nieħu service. U intikom service. Imdildilkom naqra l-oils, iż-żjut. U intikom naqra żejt ġdid. Jiena għadni kemm mort għal service. Intom tuħduhom ġimgħa. Jiena ħadthom f'weekend sħiħ. Għax qed nagħmel crash course. Dak li intom tieħdu f'3 xhur, 6 xhur, jiena ħadtu fi 3 ijiem. Amen. Bħal ġemel. Vlajtu għan mbagħad nibda niddepożita. Imma importanti aħwa li aħna nifhmu del-konċett li jekk kiena u inti ridu nibqgħu fidili sal-aħħar u nkunu msejħa parti mill-fdal u dak li jibqa', hemm ċertu affarijiet li jiena u inti ma nistgħux nifqu, ngħidu, nagħmlu, naġixxu u nikkontribwixxu fihom. Xi relazzjoni ma sax ngħid jiena għandi relazzjoni għax nibgħatlu SMS il dan. Ir-relazzjoni biex ta' żwieġ tirnexxi jrid ikun hemm ċertu affarijiet f'posthom biex dak iż-żwieġ jirnexxi għax jirnexxi dak iż-żwieġ ma jirnexxix. Mela kif qed nippretendu li Ġesu Kristu ġej u ħafna mill-Kristjani mifruxin, ma jaħmlux lil xulxin, ma jixxirkux, ma jaqrawx il-Bibja, imma basta jemnu fil-bambin. Tifhmu? Għalhekk uqogħdu attenti ipproteġġu ruħkom mill-gossiping, mit-qasqis, tagħmluhx intom stess. Ipproteġu ruħkom għax daw l-affarijiet ikunu jpoġġikom f'periklu li ma tibqgħux parti minn remnant. Ir-remnant huwa dak li jara wiċċ Alla. Kemm minnkom intom tixtiequ tmorru l-ġenna u taf li tron Alla qiegħed fin-nofs tal-ġenna bħalma tgħid l-Iskrittura. Imma taraħ biss mill-bot, qatt ma jitkellem miegħek wiċċ in wiċċ. Come on, you're looking forward to that day that will last eternity. Minu għalla idejah ma fimċedni. Kemm minnkom qed tħarsu l-qudiem għal dik il-ġurnata li tħaltu l-ġenna imma tafu lil Alla qatt ma tistgħu tkellmu wiċċ in wiċċ. Għall-eternità dik. You're saved. Bil-grazzja. Għax ma kien jirrekjedi xejn minnek. Imma wiċċ Alla ma tarax. Għall-eternità dik aħwa. Meta jiena u inti ġejna krejati biex naraw wiċċ Alla mhux ġast immur sal-ġenna. Issa nirringrazzja Alla li mmorru l-ġenna jekk hija ħana tiegħu. Għax l-infern, anka laqwa post fl-infern u għala ma tiġkun hemmhekk sekonda. Imma laqqas nixtieq inkun fl-ar post fil-ġenna. Għax hemm u fil-ġenna ftakar, il-ġenna għandha l-livelli għax Mosè iddeskriva kif in il-ġenna meta poġġa t-tabernaklu tal-Alla fuq din l-art. U x'tgħidlek fit-tabernaklu? Li hemm 3 fażijiet. Hemm iċ-ċirku ta' barra, li kull min kien parti mill-patt jidħol għax kien permezz tal-grazzja. Mbagħad kellek iċ-ċirku ieħor li kienu iktar qrib, imma mbagħad kien hemm ftit li kienu jarraw wiċċ Alla. Fiċ-ċirku ta' barra wiċċ Alla ma kienx jaraw. Jiena u inti la għandna l-opportunità għandna nitħeġġu u nixxenqu li jiena mhux biss ngħix biex inkun salvat. Number 1 jien issa salvat għax bil-grazzja ta' Kristu.
Immissa lajna salvat. Ħankompli nħalli l-qawwa Alla taħdem fija għax jiena rrid nikkoopra mal-Ispiritu Santu, l-Ispiritu li għaddisni, għadsek lejfi. Mhux għadsek lej il-ħmar jew ix-xogħol, għadsek biex iktar dejjem tersa iktar qrib, iktar qrib, iktar qrib, iktar qrib lejn il-mulej u iktar il-bogħod mid-dinja, mid-dnub, mill-ħmieġ, minn dak li kulħadd jgħidlek hu mhux normali. Qed tifhmuha? River of love ma tippritkax just be saved. Le. Il-Bibja tgħidlek b'aktar moċċar, hemm ħafna affarijiet iktar once li nsalvat li Kristu għandu għalik. Lut kapitlu 2. Amen. Romani kapitlu 9. Lo Spiritu Santu kellimni. Illum qabel ma titlaq minn dan il-post, għamel deċiżjoni f'qalbek li inti ħataħdem mhux biex issalva. Biex issalva inti tittara fil-Ġesu bħala is-Sit u s-Salvatur tiegħek u temmen f'qalbek bih verament. Imma bħalma tgħid fil-Ktieb tal-Apokalissi li l-bies tal-qaddisin xi jirrifletti? Xi jirrifletti? L-opri tal-qaddisin. U mhux qed nitkellem fuq l-opri ta' Pavarotti u tal-oħra. Sewa u ta' siħibna Joseph Kalleja. Sewa. Qed nitkellem fuq l-opri ta' ubbidjenza li Kristu prepara lina minn qabel iż-żminijiet. Qed tifhmu aħwa? Romani 9. Halleluja. Ħanibda naqra minn kapitlu 9, vers 27. Iżajja olla leħnu u qal dwar Izrael u kol jekk stess lat ta' wlied Izrael ikun daqs ir-ramel tal-baħar, il-fdal biss isalva. Sa nafti, tgħid li ma passar dak mhux għall-Knisja tgħidek tgħidlek għall-Iżrael. Mela se nagħmlu nagħmlu daqsxejn equation jiena u inti. Mela, number 1 ma tistax tkun bej salvat, jew kważi salvat, jew minti żgur jekk inti salvat. Jekk Iżrael, issa Iżrael qallu li l-poplu tiegħek ħajkun kbir daqs ir-ramel tal-baħar. Imma Iżrael mhuwiex l-ikbar poplu. Poplu ta' dinja kbar. Qed tifhmu? Mela jekk il-poplu ta' Iżrael huwa kbir, sewwa aħna nafu. Imma d-dinja, fid-dinja llum il-ġurnata kemm hawn Iżraeliti? 10 miljuni? Xi ħaġa hekk. Ħantu għam naqra ekstra, 20 million. M'hawnx 20 million lut. M'hawnx, imma tu għam 20 million, ha. Kemm hawn fid-dinja? 7 biljuni. Mela jekk il-poplu ta' Iżrael, anke minn dawk il-miljuni kollha, ftit ħajsalvaw. Mela mill-poplu ta' dinja, kemm ħajsalva? Mill-poplu ta' dinja ftit ħajsalvaw. U imma min huma dawk li huma salvati. Ftakar Malta għandna poplu li ħafna jaħsbu li huma insara għax twildu Malta għax imorru l-quddies. Għandna ħut jgħidu għax jaħsbu li huma salvati għax huma biss jiġu l-fellowship. Jew jaraw ħabbejtek. Jiena u inti irridu nagħmlu, we have to make our election secure. God chose you. But have you chosen God? Alla għazlek. Iminti għaziltu. U l-għazl li aħna namlu l-Alla, ma namluwa bħal ma jagħmela hu. Għamela bis-serjetà l-għażla. U rina kif għażel bil-limita għalejna. Allura meta saħna ngħidu mill-poplu ta' Iżrael huma ftit li ħajsalvaw.
Mela mill-poplu tad-dinja ħafna ħitalba. Ħankomplu. Issa di Pawlu kienet jiktibha lill-Kristjani. Mela, għax il-mulej dal-waqt jagħmel il-kont u jaqtaħħa fil-qasir mad-dinja kollha. Għax il-mulej dal-waqt jagħmel il-kont u jaqtaħħa fil-qasir mad-dinja kollha. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 11, skużawni, Romani 11, vers 5. Romani 11, mela, ħanibda minn vers 3. Mulej għatlu lill-profeti tiegħek, kissru l-artali tiegħek, jien waħda bqajt u issa qegħdin ifittxu li ħajti. Da meta Elija qal lil-Alla hekk. Iżda x'wiġbu Alla, jien ħallejt għalija 7,000 raġel u ma niżlux arkub tihom quddiem Baal, l-Alla fals. Hekk issa wkoll f'dan iż-żmien hemm il-fdal skont l-għażla tal-grazzja, mhux l-għażla tal-liġi. Skont l-għażla tal-grazzja. U jekk kienu bis-saħħa tal-grazzja, mela mhix iktar bis-saħħa tal-opri tal-liġi. Nkella l-grazzja, ma tibqax aktar grazzja. Mela dawk li huma verament salvati, huma dawk li verament emnu u poġġew il-fidi tagħhom fil-Messija Ġesu, li huwa liben tal-ħaj, li mita lihom fuq salib. U jekk dan vera għamlu minnu, ħajtek ħad inbidel. Jekk inti vera il-Ġesu għaraftu bħala l-Messija tiegħek, is-Salvatur tiegħek, il-feddej tiegħek. Il-moment li vera tagħmlu dan, ħajtek tibda tinbidel. Jiena ta' 23 sena kont araft il-Ġesu Kristu. Kont naf b'Ġesu Kristu għomri kollu. Anzi tant kont naf b'Ġesu, li kont nħobb nitkellem anke ta' kattolku li kont nitkellem fuq Ġesu man nies li jien ma naf xejn, ma kont nħobb Ġesu. Kont imur qudies, kont għamil żmien kont sir qassis, u mbagħad fl-aħħar sirt isqof. Halleluja. U mbagħad wara kelli tfal sirt papa. Mux papa jgħiduli. Halleluja. Imma kien ta' 23 sena fl-ewwel Ġunju ta' 1995 li jiena raft jiena mitlufaw. Mela bil-kattoliċiżmu kollu reali, bil-ħbieb assasin il-molebirikom li kollha kelli, li konna mela magħhom, ħadd minnhom għad qalli kif għandi nitwieled mill-ġdid. Għax ovvjament huma ma kinux imwielda mill-ġdid. Anzi, l-ebda wieħed minnhom ma xi ħadd qatt qalli il-Bibja hija l-kelma tal-Alla u meta kont ngħidilhom biex jaqraw lill-Bibja, dik il-bniedem kitibha l-assassin daw kienu jgħidu li dak kliem, u qed ngħidilkom il-verità assoluta m'għandi l-ebda interess nikdeb għal għandi l-biża' tal-Alla. Qed tifhmuha? Eżatt, u li għedek tfixklek u li għedek tħawdek. Sewwa, isimgħuni. Mela sak ta' 23 sena meta jiena verament tajt ħajti lil Kristu. Min hemm bdiet tot ħajti. Tgħidilkom biex ġara kif tajt ħajti lil Ġesu. Kont qed nisfen dak iż-żmien ma' Houston Ballet. Kont nisfen ma' Houston Ballet. Dakinhar li kienet ċempit li waħda oħt kienet mill-Filippini. Għandna xi ħadd mill-Filippini llum magħna. Kienet Filippina. Kienet Arkli Gordon. Arkli inti għażiltu, aċċettajtu l-Ġesu f'ħajtek. Għall-ewwel ħattalija, ġieli smajt għattilkom di. Għattilha inti ġelek taħseb li darba raġettajtu. Għalli le, mhux hekk. Għalli ġifieri minti xi darba twilit mill-ġdid, żgur li nssalvat. Għattilha le minix ma naf żgur. U għalli kif inkun żgur. U fl-ewwel Ġunju ta' 1995 inżied għall-kub tejja ħdej is-sodda ġewwa l-appartament tiegħi fejn kont noqgħod waħdi ġewwa Houston, Texas, tant fim ta' x'det tgħidli li dak il-ħin qed mulej jekk tinsa tikteb dan fil-ktib tiegħek jiena ħaniktebha fil-ktib tiegħi biex ninfakrek. U ktibta bis-serjetà. Għandi li l-diary ta' 1995 ktibt jiena Dead Days when I got saved. I knew it.
I mean, I knew it. Ma konna f'xej teologija. Ma I knew I was saved. Għax meta tlu Ġesu Kristu, jiena natik ħajti dak il-ħin ġara xi ħaġa fija li minn il-kubtejja qomt persuna ġdida. U laqda fil-ħodu, qed immur qed kont fil-changing room ta' Houston Ballet. U qed nitbiddel u bdejt naqbad il-Bibja. U l-ewwel iktar żewġ skritturi li verament missewni kienu Efesin kapitlu 2 vers 8 u 9. Għax intom salvati bil-grazzja permezz tal-fidi di mhux bis-saħħa tagħkom jew bil-opri biex ħadd ma jista' jiftaħar. Qed illustrina jiena kemm kont niftaħar b'affarijiet li naħan salva xi hekk xi hekk xi nagħmel dak jien nagħmel dak. U l-ebda waħda minnhom ma kienet ħadet ħadd salvani. Sewwa. U bdejt u sħabit fi-changing room ballarini. Qed din x'ġaralek. Inġaralek. Inġara, what happened to you? Inġara għalek daqqa waħda titkellem fuq il-Bibja. Qabel kont titkellem fuq il-balja u fuq il-nisa. Għal-grazzja tal-irġiel qatt ma kienu jinteressawni. Għal dawk li għandkom il-problema tal-irġiel tan-nisa, għandkom problema iktar minni. Sawa, imma msomma waħda, either one of them kienet dnub jekk inti dal-affarijiet ovvjament tagħmelhom barra mill-patt ta' żwieġ. U niftakar kont nitkellem ma' kulħadd fuq Kristu. U kienu jgħidu li anka t-teacher jgħidu li Gordon, moħħok hemm, m'intix taħseb. Le, kont naħseb, ma kont naħseb fuq il-Bibja, il-Bibja Ġesu u x'għandi nagħmel u kif salvat u kif irid ngħidilhom. Daw kollha għall-infernseri, daw jew għall-infernseri. Billi ngħidilhom, bis-sejda ngħidlek il-kulħadd bdejna raħ mitluf men. Għax il-veru sens tal-kelma, hekk kienu. Ħanilkom ngħidilkom good news? Le, bad news. Dawk kollha li għandkom madwarkom, jekk mhumiex inwildin, tħobbuhom, tieħdu l-kafe magħhom u se ndrit l-infern. Do we truly believe the Bible? L-eżiz ġenituri ta'kom, l-eżiz nannit ta'kom, kuġini, tsijiet, l-eżiz ħbib li għandkom fuq ix-xogħol, aħwa, minn Kristu daw se l-infern. Intom btajdulhom xi ħaġa jew. Jiena dakinhar hekk ġrali, għamil my goodness, ngħid, holy smokes, daw kollha l-infern, daw ngħidulhom xi ħaġa. Għax jiena meta kont aċċettajt il-Kristu verament kien hemm men switch fija switch. U minn missieri bdew jinkwitaw da x'ġaralu. Dan daħal ġo x'imkien imġennen jew. Ġabu li soru, ġabu li l-kappillan, ġabu li soru, ġabu li mort id-dar kif wasalt id-dar u minn missieri tex kemm jagħtu da x'ġaralu. Da mhux it-tifel tiegħi, da mhux fejn hu t-tifel tiegħi, mhux it-tifel tiegħi tlaq l-barra, it-tifel tiegħek ma nafx. Dik qed ċitni l-barra din ara. I was radically changed. But if you meet Jesus, how can you not? Jekk inti tintaqa' vera ma' Ġesu kif jista' jkun ma tinbidilx. Għasek tipprova ma tinbidilx. Jekk intqajt miegħu żgur ħad tinbidil żgur. Jien dak il-ġral intqajt miegħu. Allora x'ġara? Bdejt ngħid il-kulħadd b'Ġesu. U hekk għandkom tagħmlu intkom għax intkom il-Bibja tgħidlek għandkom dejn. Għandkom obbligu li tgħidulhom issa jagħmlu u ma almenu jgħidilhom. U hawnhekk qed jgħidilna li ftit huma dawk li huma salvi. Huma dawk huma l-fdal. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 15. Qed taqbdu xi ħaġa ħwa. Illum qed ngħidilkom qed nokrobilkom bħalma qal Pawlu fl-ewwel fit-tieni Korintin kapitlu 5. Nokrobilkom, I beg you, nitlobkom, kunu salvi. Tgħidli maħna mhux tiġi salvani, mela make sure li intom. Make sure li inti vera ta' Kristu. Make sure li inti qed tagħmel deċiżjonijiet f'ħajtek li jirriflettu li inti vera ta' Kristu. Mhux qed ngħidlek li ma jkollokx ġufijiet, jew jkollok challenges, jew xi kultant ma tiżloqx xi waħda, mela le, jalla ma jkollok l-ebda wieħed minn dawk. Imma inti qalbek vera tħabba tal-mulej. Għax dak li ħajsalva, il-remnant. U Ġesu ma tantx ibiddel il-kliem għalhekk għal triq tas-salvazzjoni għadej għaw ftit huma dawk li jsibuha. U triq tat-telfinija wisa u ħafna huma dawk li għaddu minnha. U dik il-kelma ħafna fil-Grik tfisser il-maġġoranza. Aħwa. Ejt lilek innifsek kemm jiena nbierek li jiena naf lil Ġesu.
Kemm jien imbirek li jiena arraft il-Vanġelu. Kemm jiena imbirek li jiena parti mill-fdal u l-ftit. Tgħid li hawn miljuni Kristjani. Ħaddej il-biljuni li mhumiex. L-Iskrittura tgħidlek fi ktieb ta' Eżija l-infern dejjem jikber. X'għandru l-Vanġelu. Għejx għal Kristu. Aħrab il-ħażin. Bemilek bid-deċiżjoni tiegħek biħsibietek mhux għal pastor jew għal hook, taf li Kristu qed jarak dejjem il-ħin kollu għejx għal Kristu. Għax dak li verament huwa hekk huwa s-salvat. Mhux dak li jiġi l-fellowship jew jiġi l-ħadd jew isaħħan siġġu għax hekk suppost nagħmel. Ftakar inti kieku ħad iżewweġ tfajla jew ħad iżewweġ ġuvni, jgħidlek ħan iżewweġ għax hekk suppost nagħmlux veru hekk suppost. X'e. Le, ma ġedda ġobni kif titkellem dan, tiżewweġ għax suppost, wara. Tiżewweġni għax inti tixtieqni tkun miegħi ħin kollu, tkun tridni u tridni tant tixtieqni li ma tistax tgħix minn ajri. U inti l-Kristu tgħix għalih għax ma tistax tgħix minn ajr. Halleluja. Amen. Il-remnant, x'inhu huwa r-remnant? X'inhu huwa l-fdal? Dak li jibqa' sal-aħħar. Aħwa, mhux Kristjani biss taw ma jibqgħu sal-aħħar. Aw pastors li jżarmaw. Ħandilkom sigrit tgħidu lil ħadd. Li kieku ma kellix il-baba il-biżatalla jiena kieku l-niżalmaj. Kieku ma nemminx il-bibja jiena kieku inni niżalmaj. Imma mhux pastors li żarmaw ma baqgħux. Mhux ma baqgħux pastors, ma baqgħux jimxi mal-mulej. U kellhom knejjes kbar u ministeri kbar. Mela min isalva? Min jibqa' fidil sal-aħħar. Pastor dil-ġimgħa ma on fire, imma dil-ġimgħa ma tinħoss xejn. La meta tħossok bin-nar u laqqas meta tħossok bis-silġ tibqa' fidil. Sal-aħħar. Halleluja. L-ewwel Kontin kapitlu 15, vers isimgħuha. Ħanibda naqra minn vers 2. Qabel xejn jien għallimkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba nubietna skont l-Iskrittura, difnuh u ġarru u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil kefa. Umbat l-12. Der umbat l-iktar minn 500 taħwa fl-imkien. Għaw ġilni kolna imballati. Mux għaw biss, għednejlek. ħafna minnom għadhom mela der l-12 u l-500, dak tiġa 512. Jekk inti tħares lej vers 33, tgħidek kara. La titqarqux il-ħbiberija ħażina tħassar id-drawwiet tajba. Erġaw għal sensikom kif għandu jkun u tidimbux. U bajpa likom ngħidu, xi wħud minnkom ma jafux ballata. Sara di mhux il-pagani tiktibha di Pawlu da. Il-Kristjani. Għedhom iġvijati għam foskom fil-Knisja li jintom kif għettejxu. Għettejdu li l-alla ma tafuħx ta. Mela meta inti kun hemm innuqqas tal-maħfra, vendikazzjonijiet fuq Facebook u YouTube, dawk jirrefletti li inti taf lill-alla. Meta inti kollok l-awdeċita, kif jgħidu bil-Malti? L-awdeċita tmur tikdeb fuq ħuk, fuq oħtok, tħammeċ il-ħuk l-oħtok, u inti tara ma tmux tgħid li inti taf fil-alla ta. Għax min jaf fil-alla daw la fed ma jagħmilhomx.
Infakkarkom li nistalla vera. Alla jikmandom li għal-kem messaċ jek inti vera tafu l-alla għazandu bżon jikmandak. Tħobb il-ladu għaxse para l-ħuk. Mela min jagħmel ċertu fajt, xed jgħid, Pawlu tgħidlu inti għasta fulla l-lata. Le ma jina murri fellowship, jina murri knisja u naqra l-Bibja. Imma xed jirrifletti l-frott tiegħek huwa mħassar. Ħanej xi ħaġa eżis aħwa. Għax middera ċertu aħwa ma nafx kif ma jaqbdu jien. Eżis Kristjani sew li jintom idinaw u sew li jintom idin il-kamera li mi waħda. Ħan iffaċċa li dik. Tuni waħda il-kamera. Are you on that? All right? Hello? Eżis Kristjan. Kristjan u Kristjana. Fuq dak li jrid il-mulej. Jekk inti qed tgħix ħajja maddas fil-pornografija, qed poġġi ruħek fid-dnub. Jekk inti tgħix ħajja poġġut ma' mara jew ma' raġel, qed poġġi ħajtek fit-triq tat-telfin. Jekk inti għandek nuqqas ta' maħfra lil xi ħadd li weġġek, inti qiegħed fin-nuqqas fit-triq tat-telfin. Jekk inti qed se tifrex il-valenu, inti qiegħed fit-triq tal-telfin. Issa, dak xi jwiss il-mulej. Issa għalija tista' tagħmel li trid. Però jekk tissalva u tittara wiċċu dawn l-affarijiet waqqafhom issa. Issa. Infakkarkom ġaġa li ġili għattilkom. Ftakar li jiena u inti irridu nidru qudiem Alla għaddejsa. Għaddejsa. Issa jekk jiena qed inżomm l-anżita fl-istonku, nifresh il-valenu kontra ħija, oħti fuq Facebook, fuq YouTube, fuq xi social media oħra. Ejd li int żomma ma nafx, ħadmu naqra l-immaġinazzjoni ta' moħħkom. Inti tiela quddiem it-tron tal-Alla. Aħna kollha l-iskrittura tgħidlek Romani kapitlu 11. Il-koll kemm aħna rridu nidru quddiem it-tron tal-Alla. Kollha kemm aħna. Ejd li int kif tila qudiem Alla biex jiġġudikak u inti qed tippunta subajk lejhu. Laqqas tilħaq tagħmel step 1. ċert waħwa, jekk hu maħwa, daw l-affarijiet minn moħħhom żgur ma jgħaddulhomx. Għax kieku taqbadhom il-biża' tal-Alla f'adamhom u f'kull organu li hemm fihom u jitredu taħt il-qawwa tal-Alla. Jgħid kif jiena nidher quddiem Alla u dejjem ċabsin bid-dem. Qed nattakka lil-ħija u lill-oħti u nħammeġ bil-ħmiġ bil-gideb u bil-valenu. U mhux biss id-deni li għamilt il-ħija u l-oħti, imma d-deni li għamilt il-ġisem ta' Kristu u l-isem u l-Vanġelu. U inti tittidem quddiem Alla għaddis. Però ħanejlek ħaġa. Jekk daw l-affarijiet ma jiġux irranġati, m'intix ħad idher quddiem Alla. U żgur qatt minn daħ tara wiċċu. U żgur m'intix parti minn remnant. Ibża għarruħek. Tiġi xejn li ma passer inti mhux qudiemi tidher. Laqqas jiena ma ħalli tidher qudiemkom. Intom mhux li tidu tagħtu renda kont. Laqqas mu jiena ridati renda kont lilkom. Inti titgħati renda kont lil Alla li lilu l-Iskrittura tgħidlek ma jaħrablu xejn. Ma tistax tiġġustifika xi ħaġa li għamilt għax xi ħadd tagħmellek xi ħaġa. Alla dik qatt ma ħajġustifika. Qatt. Jitolbu għall-aħwa li waqgħu f'din ix-xibka tax-xitan. Ħalli jindmu għal-ġid tagħhom. Għal-ġid tagħhom. Halleluja. Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 15 rajnija. Morru fl-Atti tal-Apostli wieħed. Din l-aħħar skrittura u nitolbu. Qed titalmu xi ħaġa ħwa? Xi kultant dik Alla jrid dan il-weekend titilfuħx. Ejjew irċievu.
Fl-ispirtu tiegħi il-mulej poġġili kelma biex nibda nagħmel services, pereżempju jew darba f'xahar, jew darba f'xahar, jiddependi issa l-ispirtu tal kif imexxini. They're going to be called impartation services. It will be bit imma mbagħad inkellimkom iktar fuq għadi, ma diġà ħaġa li mulej kellimni fuq għali impartation services. Imma dak mhux ħajkunu ħaġa ta' kull ġimgħa, xorta ta' kull ġimgħa ħad irċievu there will be impartation, ma jkun hemm affarijiet speċjali speċifiki li l-mulej jagħmel dakinhar f'dak l-istaġun. Halleluja. Isimgħuni Atti tal-Apostli kapitlu 1, vers 12. Imbagħad reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja msejħa ta' Żabuġ. U li l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-sibt. X'in daħlu l-belt telaw fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru, Ġwanni, Ġagbu, Indri, Filippu, Tomas, Bartolomew u Mattew. Ġagbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġagbu. U l-kol qalb waħda kienu jitolbu fl-imkien ma' xi nisa u ma' Marija Ġesu u aħutu. U f'dawk il-jiem Pietru qam f'nofs il-ġemgħa tal-aħwa. Kienu b'kollox madwar 120 ruħ u qalilhom ħuti jeħtieġ li seħħ l-iskrittura dak li l-Ispiritu Santu ħabbar b'fom David fuq Ġuda. U qalilhom x'ħajġri minn Ġuda u kellu jiġi replacjat. Però ħaniqafaw illum. Intu tajtu xi ħaġa? Għaliex minn 512 fil-jum li Ġesu għallhom morru u stennewni Ġerusalem kien hemm biss 120? Dawn nies li raw il-Ġesu mhux raw il-Pastor Gordon, jew l-Alf Lukaw, jew il-Guillermo Maldonado, jew il-Pastor Chris Oyakilome u l-Kenneth Hagin, jew il-Joyce Meyer, jew Benihin. Dawn nies li raw il-Ġesu. Minn 512 jinżlu 120. Li kieku jiena ngħidilkom River of Love huwa 500. 120 biss ħadkunu intom fidili jiġifieri. Daw raw il-Ġesu. Mhux raw il-Papa. Raw lil-Ġesu. Eża saħwa. It is your decision today to say I'm going to be part of the remnant. Jiena ħankun parti minn dak li nibqa' fidil sal-aħħar. Ejja nitolbu. Ejja nbaxxu rasna u nitolbu. Itlob minn qalbek, tkellem il-mulej. Pawlu jgħid fl-ewwel Korinti 15. Jien dak li jien bil-grazzja tal-Alla. U għalkemm jiena ħdimt iktar mill-apostli kollha, però mhux jien imma l-grazzja tal-Alla fija. Però x'għamilt bil-grazzja s-santi? Armejta bżaqta? Il-grazzja Alla mhux b'dak il-grazzja biex issalva biss u daħrab l-infern, Alla dak il-grazzja biex tgħix is-saltna ta' smewwiet fuq din l-art. He deserves your best. Amen. Ejnejdu talba fil-mkien, jekk inti tara dan il-messaġġ fuq YouTube, please, għal-ġieħ, Sidna Ġesu, għal-ġid tiegħek ta' ruħek, ħares ħarsa madwarek, Pawlu jgħid fit-2 Korintin kapitlu 13 vers 5, arbej lilek innifsek. Fejn qalbek? Int vera fi Kristu. Kristu vera jammar fik. Daw lill-Kristjani qed jgħidilhom ta'. Xi kultant jekk intom tgħidu lill-pastor, għalfejn tistaqsini jekk aħna salvati. Pawlu għamilha, mela it's okay li nagħmilha jien. Jiena bla dubju nixtieq li l-kol kemm intkom daw kollha jarana fuq YouTube u Malta kollha għawda ġi salva. Ovvjament to be on. Imma jiena xogħol biss postman. Amen. Inti tittażel li tkun ir-remanente, dak li jibqa' fid-dil. Dak li meta kulħadd tiġib skuża għax ix-xita u għax il-bart u għax ix-xemx għax il-bot u għax id-dawl u għax id-dlam. Inti tgħid le, mulej jien għandi patt miegħek. Jien ħanibqa' fidil.
Jiġri xiġri, jekk jiġux il-500 jew jiġu 5 biss, jien hemm ħankun. Amen. Għajna di talba warajja, missi qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Grazzi tal-kelma tijak. Grazzi inti tant ħobbni mulej. Li ma tixtiqnix nintilef. Mux tal-li bis tixtiqni l-insalva. Imma tixtiqni li nkun rib u intimu miegħek. Biex nkun parti minn dak il-poplu, il-fdal li jibqa' fidil sal-aħħar. Mulej bil-grazzja tiegħek, mhux bis-saħħa tiegħi. Jiena ħanibqa' fidil sal-aħħar. Nibqa' fidil minn ġimgħa għal ġimgħa. F'dak kollu li inti sejjaħt li biex nagħmel għalik u għall-glorja tiegħek. Naf li mhix bis-saħħa tiegħek ma bil-grazzja tiegħek li taħdem fija. Imma mulej qaddis jiena nażel li nobdik, li nażel li nikkoopra mal-pjan tiegħek mulej. Nirringrazzjak tal-li ħabbejtli. U fejn hemm dnubit f'ħajti, fejn hemm xi dnub jew vizzju li qed ifixkilni, xi kultant anke affarijiet li forsi well-meaning imma qed ibeduni minnek mulej. F'isem Kristu inqaċċathom minn ħajti issa stess. Għatini l-erf mulej u għati itfa' fuqi l-Ispirtu Qaddis tiegħek u l-biża' Alla fuqi mulej għax il-biża' Alla hija l-erf tiegħi mulej. Mulej Qaddis grazzi li inti żommni sħiħ sal-aħħar. U grazzi fejn jiena nqastek inti taħfilli. Jiena naħfir ukoll il-kull min weġġani mulej. U aħsilni bid-dem Qaddis tiegħek, birek il-dawk li weġġawni, birek mulej Qaddis birikom. Għatihom il-grazzi li jibqgħu sħaħ ukoll huma sal-aħħar mulej Qaddis. Biex jiena mulej mhux biss inkun salvat, imma nkun dak wieħed mill-remnant, mill-fdal tal-poplu tiegħek li narak wiċċ imbuċ. Għalli minn ħobbok kif jixraqlek mulej. Dan nitolbok minn qalbi fl-isem glorjus ta' Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria l-mulej. YouTube, God bless you. Għadaw kolli għakon il-segwa mana YouTube, il-paċi ma'kom, narakom il-service li miss. Halleluja.